Health and Safety Practitioner u John Role minn National Foster Care Association Malta u se jkollna wkoll il-Sherin Grillo Mikallef illi hija foster carer dan u aktar fil-programm tagħna illum tirum. Però bi pjaċir nilqa' miegħi il-Mateus Grasso, Chief Coach u xek. Daħaqni meta jagħmel Chief Coach. Diġà kien magħna fil-ġimgħat li għaddew u llum se nitkellmu. U xek, hekk gwidajtni lili. X'għandna nemmnu u x'm'għandniex nemmnu biex inneħħu il-fett, biex inneħħu x-xaħam, biex inneħħu l-ħxuna. U ħan nifoka l-iktar fuq x'm'għandniex nemmnu, Luis. Okay. Għax sfortunatament hawn ħafna forsi lajjiet jew misconceptions illi xi settur tajjeb mhux ta' Malta biss, ħanajdlek ta' dinja kollha, għax jaħsbu li mingħajr daw l-affarijiet jekk ma jagħmluhomx sew ħajfalli f'kollox, bażikament, mhux se jnexxilha titlef xi naqra xaħam, allura jgħidu hi dik ma toċċalija, dik ma toġobniex mela ma nagħmel xejn. Issa bħal dejjem dak li jkun xi ħadd illi ma jkollux daqshekk forsi grinta biex jinbidel dejjem ħajkollu skuża fil-komma. Però jista' jkun li daw faċli ssiba. Faċli dejjem u tista' toħħal fit-traffic, fit-temp. U issa nibda nhar it-tnejn. Fix-xita u nhar it-tnejn u l-miliet u l-Easter u s-sajf dejjem għandna xi ħaġa lesta. Però mbagħad hemm sitwazzjonijiet fejn dak li jkun jaħseb illi għax huma ikomplu daw isiru dejjem mela sajf xitwa sħana u bart, allura la jiena bil-fors pereżempju biex nibda bl-ewwel eżempju. Nemmen illi rid nikol kull 3 sigħat, dik ma toċċa lija ħija x'jiena fuq ix-xogħol. M'għandix ċans noqgħod nieqaf kull 3 sigħat, qas iħalluni aħseb wara mela ħi, m'għandix ċans nitlef ix-xaħam. Jew inkella qaluli illi jekk jiena pereżempju ma nikolx xi ħaġa l-ewwel ħaġa filgħodu wara nofsija wara l-inqum mela jiena ma toċċa lija di għax jiena niddardar jekk nikol l-ewwel ħaġa filgħodu. U ħanitkellmu fuq daw it-tip ta' misconceptions jew saħansitra gideb illi mhux se jgħinuna bl-ebda mod. Semmejtlek diġà l-ewwel waħda li bil-fors trid tikol kull 3 sigħat. Tikol meta ngħidlu niklu imma ma jfissirx se tikol platt kull 3 sigħat. Sejħela li tixtieq ħaġa tuffiħa pereżempju. Tajjeb. Issa naf li pereżempju miegħek Louise dik taħdem illi inti jekk tikol ftit u spiss mela l-mod tal-kelma kull 3 sigħat tħossok komda u titlef ix-xaħam ma tibdilix għax ħadmet. Però li semmejt inti huwa veru, pereżempju jiena kikun imissni issa 3 sigħat illi nikol unkun ma sax nikol xi ħaġa la tuffiħa la ftit almonds pereżempju ma sax nagħmilha. U hemm min jgħid allura la ma rnexxilix mela daqshekk u ħanwaqqaf kollox kiex ormajja għal xejn. Però l-aktar importanti li niftakru illi mhuwiex fix ħin li niklu li jgħod Louise, imma x'niklu u kemm niklu. Jiena ħobb inġib l-eżempju tal-petrol station. Jiena jekk għandi bżonn il-korozzanti għall-petrol, nistantija 20 euros minn tal-pjeta, u mmur intija 20 euros mill-ħamrun. Jew nista' pereżempju ngħid isma' mhux ħantija mill-pjeta, ħantija 40 euro mill-ħamrun. Xorta b'kollox tajta 40 euro. X'qed nipprova nfisser? Illi jiena nikol kull 3 sigħat. Jew nikol pereżempju jiena f'kull 6 u nkun kilt qisu għal darbtej. Jekk għandi nieħu dik il-kwantità rid noħodha. Ekku, għandek bżonna dik il-kelma. Bħal karozza, għandha bżonn ċertu ammont ta' petrol, ta' ilma u ta' żejt. Allura hija ħrafa number 1 li bil-fors trid tikol kull 3 sigħat. Diment, naturalment, u di importanti ngħiduha, illi jekk ikollok kundizzjoni medika u t-tabib jgħidlek isma' Doris, ħanaqbad ma' Doris jiena. Doris, importanti tikol ftit u spiss ħi, minħabba hekk u hekk. Hemmhekk naturalment storja oħra. Però b'mod ġenerali m'għandniex għalfejn. Dik waħda. Ħrafa numru 2, illi biex nonqos ma rridx nagħmel pereżempju exercises li rid nagħmel huwa nimxi. Jew noqgħod fuq it-treadmill. Dik hija ħrafa. Għax minkejja li l-mixi ħajjejnek biex iwa moħħok jaħdem aħjar, tirilassa. Psikoloġikament jgħinek. Mhuwiex se jwasslek biex inti titlef biżejjed xaħam. U di missejni ġimgħa ilu Louise fejn qedna isma' ħajasal punt illi tagħmel kemm tagħmel mixi, jiġifieri jekk tibqa' tmur ngħidu aħna siegħa kuljum, jekk inti mhux ħatamel aktar intensiva, bħal ngħidu aħna jien naf qabel kont ġifieri mhux riġt bil-kelb, riġt bil-mod, dak ma jgħodx. Ħaġib eżempju ieħor. Ejja ngħidu mill-istudios hawnhekk ta' Net Television imxejt sal-Knisja tal-Kunċizzjoni. Tajjeb, u dik għamilta pereżempju f'nofsija jiena.
Jiena rrid nipprova li f'dik l-istess nofsija, flok ma nimxi sal-Kunċizzjoni, forsi nasal x'imkien xi triq bejn il-Kunċizzjoni u San Gaetano, pereżempju. Jew sal-Kunċizzjoni nagħmilha fi 15-il minuta. Dik idea tajba wkoll. Però ħafna nies jgħidulek m'għamilx nofsija llum ara traskurajt. Allura li taħdem psikoloġikament ma' aktar nies li żdomm l-istess ħin, però nara kemm nista' nasal distanza. Tajjeb għax ifisser li iktar insistejt. Però xorta, il-mixi waħdu, Louise, mhux qed iħadmilna ġisimna kollu. Mux per eżempju ħana qed inħadmu l-lower body u l-upper body, ġifieri il-muscles sa fuq u l-muscles isfel, imma l-aktar li qed inħadmu huwa ta' isfel biss. U l-movimenti li qed jagħmlu huwa kważi dejjem l-istess, minn inti dejjem għaddejja bl-istess isu ritmu. Mela x'l-aħjar? L-aħjar li nagħmlu eżerċizzji li ħadmulna ġisimna kollu. U dak kif l-aħjar nagħmluh. L-aħjar nagħmluh naturalment kien gwida ta' coach. Però sabu wkoll l-aħjar inkunu fi preżenza ta' nies nisa u irġiel li huma simili tagħna. Għaliex Louise? Għax meta inti ħatara lil ħadd ieħor illi forsi huwa batut iktar minnek, fis-sens li forsi l-kobor tagħha jew tiegħu huwa aktar minn tiegħek. Forsi l-età hija aktar minn tiegħek. Qed ibati biex jagħmel l-eżerċizzju. Għalhekk tagħmel kuraġġ. Ekku tgħid naqra Mary minkejja d-diffikultajiet li għandha qed tirsisti. Jiena ħansib l-iskuża. Fl-istess ħin inti qabel imbagħad tkun. Dik li jdolu għal min għadu iżgħar. Għal-mradu kemm kellu l-ewwel tarbija u qisha d-dinja nbidlet daqqa miskina jiena nafni dejjem saqqa ċatta saqet niddende. U tgħid tara naqra pereżempju Doris għandha xi 30 sena iktar minni. Allura it's a give and take situation. Meta nkunu waħedna normalment taf kif jiġri u llum m'għandix update, ħadd ma jaf. U llum naqbiża. U naħseb ħafna minn qegħdin jisma'wna Mateus minn xtara treadmill u minn xtara hekk id-dar. U telaqom hemm di għamil tajjien tfajthom fuq il-bejt għax kont niddejja fil-fatt waħdi nagħmel dan jew jispiċċaw spalliera. Ekku, ġifieri. U dik għalfejn jiġri hekk Louise, għax da pereżempju inti d-dar qed ifakrek fir-rilassament. Meta inti tkun l-iskola, jiena niftakar jiena ġieli ta' ninnas, imma mhux se naqbad u nitfajdi u ngħid ħanorqod l-iskola. X'qed nipprova ngħidlek illi għax qed l-iskola ħadd istudja u ħadd irsisti. Jekk mort id-dar, Isu l-post li jfakkrek illi hawnhekk isma' għaddit il-ġurnata. Qed nikkalma. Allura kif ħansiba diffiċli biex nistudja u biex nagħmel ix-xogħol, ħansiba wkoll diffiċli biex nagħmel it-training. Mela jekk inti tmur x'imkien fejn qiegħed apposta għat-training, kemm l-ambjent, kemm xi tkun libsa, isu one thing leads to another. Għax hemm min anke jipprova jagħmel exercises id-dar, jilbes il-piġama pereżempju, inti il-piġama. Issa ħolqa li qed tfakkrek illi jisma' l-piġama, illi nkjata ma' sodda, taf kif? Allura l-ambjent normalment, mhux kulħadd, però normalment ma jgħix. Ħanimxi għal ħrafa oħra, Louise, mela l-ħrafa ta' qabel kienet illi jiena irrid l-ewwel nimxi biex naħraq ix-xaħam għax imbagħad nagħmel l-exercises le. Fil-fatt biex inti taħraq ix-xaħam daw l-exercises li qed iħadmulek ġismek kollu huma idealissimi iktar mill-mixi. Tajjeb dik importanti ħafna. Ħrafa oħra hija illi jekk nibda nagħmel l-exercises. Skont l-eżiġenzi kif kellimna tabib. Le, skont illi jekk jien irid inniżel innaqqas zaqqi irid nagħmel dak it-tip ta' eżerċizzju, jekk jien forsi irid nimbena. Kemm inti tajba. Vera mistoqsija tajba u din misconception oħra. Illi iktar ma nagħmel pereżempju sit-ups jew crunches il-famużi, iktar ħan ixxejpja zaqqi. Le. La ixxejpja lek zaqqek, iġifieri dak li ħajneħħilek ix-xaħam ta' madwar iż-żaq. Huma exercises. Interessani, ta'. Ma m'għandix dubju jien, interessa kulħadd naf xejn. Tinteressani. Huma exercises, Louise. Ħanattija naqra ta' alright. Ma ġmux toħroġ ma tafx kif. Li inti again qed ħaddem ġismek kollu. Mela, meta jiena ħanagħmel dal-exercise qed inħaddem żaqqi biss, ma tantx għandi muscles kbar f'żaqqi. Minnaħa l-oħra jekk nuża pereżempju saqajja, exercises li jużaw il-saqajja u fil-viċin anka fil-ġimgħat li ġejjin ħanġibu eżempji konkreti. Peress li inti għandek isa magna hemmhekk f'saqajk għax il-masil sana huma magna. U iktar mal-masil ikun kbir, iktar ikollok magna kbira, allura aktar taħraq xaħam. Tajjeb? Allura jekk inti tuża saqajk, ħataħraq iktar xaħam milli toqgħod sejra hekk biex minn għalik qed taħraq ix-xaħam ta' saqajk. Fil-verità li tkun qed tagħmel b'dawk it-tip ta' eżerċizzi issaħħaħ il-muscles, però billi saħħaħ il-muscles ma jfissirx li ħadd naqqas ix-xaħam direttament. Assolutament. Mela x'irridu nagħmlu, again, minflok ma noqogħdu nagħmlu ħafna exercises taż-żaq, nagħmlu exercises għall-ġisem kollu għax il-ġisem jitlef ix-xaħam minn kullum kien. Mod partikolari is-saqajn. Is-saqajn huma top. Issa, ħanerġa' nappella ħalli nkun ċar. Mhux għandu bżonn min jagħmel exercise ta' saqajh l-aktar min għandu bżonn jixxejpja saqajh, imma kulħadd. Għax hu fejn hu x-xaħam, saqajk
huma l-akbar muscles tal-ġisem. Allura l-aktar li jaħarqu xaħam. Dik iżommu daqsxejn f'moħħna. Dik importanti wkoll. Ħrafa oħra illi rrid inħalli xi 6 sigħat qabel norqod jiena bejn l-aħħar ikla u s-sodda gidba. Fil-verità anka professuri u esperti jgħidulek jekk tħalli satejn huwa biżejjed. Issa, min ma jħallix satejn. Mikla kbira, ġivi jew xi ħaġa ħafifa. Prosit. Għax kulħadd jgħid jiena x'nija li noqgħod ħafifa bil-lejl, nippreferi nikol f'nofsinhar fis-satej u mbagħad nieħu xi ħaġa ħafifa. Ara, kif ġibna l-eżempju l-ewwel, Luis, mhuwiex inti fi xħin tikol li jgħod, imma x'tikol u kemm. Ngħid għalija jiena nippreferi nikol l-ikbar ikla tiegħi meta wara ġurnata xogħol mort id-dar bil-kwiet u saħħant l-ikel u ħadd gosbieħ jew sajjar xi ħaġa u kiltu milli niklu bil-ħatfa wara nofsinhar, allura l-ikla tiegħi kbira hija filgħaxija. Nipprova nħalli tal-inqas satej bejn is-sodda u bejn l-aħħar ikla mhux għax dak li kell misconception oħra ħajsir li xaħam, mhux vera. Imma għas-sistema diġestiva u pereżempju biex billej jiena norqod aħjar u dawk l-affarijiet. Mhux vera mela li jekk inti tikol tard filgħaxija dak li kell ħajsir lek xaħam. U laqqas huwa vera li jekk inti bdejt tagħmel it-training u għal xi perjodu waqaft, dak il-muscles sar lek xaħam. Biex inkun ċar, muscle jista' bħala toning jew jiżdiedlek jew jonqos. Ma jistax isir xi ħaġa oħra. Ma jsir xaħam jiġifieri. Bħal ma bniedem ma jistax isir kelb. Kelb ma jistax isir bniedem. Ix-xaħam ma jistax isir muscle. Il-muscle ma jistax isir xaħam. Mela hawn min jgħid jien nixtieq indawwar il-muscle, sorry bil-kontra, hawn jien nixtieq indawwar ix-xaħam f'muscle. Le. Int li tista' tagħmel ix-xaħam iżżidu ħadd ma jrid jew tnaqsu. Il-muscle tista' żżidu jew tnaqsu. Biex iżidu il-muscle. Mawx bħalek, bdaw l-exercises li ħadmu ġismek kollu. U ikellem xi tip ta' ikel proteini niżlu l-muscle. Bżonn il-bilanċ. Mela karozza, Luis, għandha bżonn petrol, ilma u żejt. Il-ġisem għandu bżonn proteini, bħal ngħidu aħna laħam abjad, ħut, laħam aħmar. Għandu bżonn karboidrati, bħal ngħidu aħna patata, frott, xi ftit ħaġin. U għandu bżonn ukoll ix-xaħmijiet. Misconception oħra. Vera illi aħjar ma nikolx xaħam, ħalli ma nżidx ix-xaħam? Le. L-ewwel hemm xaħam u xaħam. Hemm xaħam minn dawn li nsibu mal-burgers jgħidulhom trans fats illi huma l-artipi ta' xaħmijiet. Bħal pereżempju meta aħna ngħidu naqlu fiż-żejt. Dawk huma l-artipi ta' żejt li tista' tieħu. Però mbagħad jekk eżempju inti għamil xi platt sabiħ u żidtlu marfa żejt żebbuġa. Dak huwa healthy. Dak huwa xaħam li ħajjejnek ara kemm tajba. Il-funzjonijiet ta' ġismek biex jaħdmu aħjar, allura jkun ifisser Luis li dawk l-istess funzjonijiet fost l-oħrajn ħajjejnuk biex titlef iktar xaħam ironikament. Allura l-karozza kif għandha bżonn iż-żejt, anke inti għandek bżonn iż-żejt. U dak iż-żejt jista' jiġi pereżempju ta' żebbuġa, jew tieħu xi lewż, ġews, karawett, f'ammonti kontrollati, hemm il-famuż peanut butter. Kollox għandu postu. Iktar ma nillimitaw, Luis, iktar ħadkun riċetta biex infallu. U llum għalhekk ħadd gost insemmilek ħafna dawn il-gideb, għax hekk aħna ħantajru minn moħħna li bil-forsi rid nagħmel hekk u hekk inkella nfalli, awtomatikament ħaqta qalbek inti. U hawnhekk ħanappella lin-nies, awru xmata ikel li tista' tiekol, mhux vera titqgħod tieħu il-ħaxix, it-tadam, jew ir-ross u ċ-chicken, anzi kulħadd jgħidlek tajjeb min jaħdem f'dan il-qasam, speċjalment nutritionists u dietitians, illi inti iktar ma tvarja l-ikel tiegħek, iktar tieħu vitamini u minerali biex tħossok aħjar. Bil-kontroll. Biex tidher aħjar hekk. Però bil-kontroll. U bil-kontroll bħal kollox. Jiġifieri hemm spazju għal kollox għax huwa l-kwantità jew in-nuqqas li ħajħloq il-problemi. Ok, jina talim ħafna affarijiet vera li ma konċ nafhom illum, ġifiri li kelli fema differenti. Pero naħseb li anka t-telespettaturi sabuha interessanti. Napprezza. Mateus, nirringrazzjaw. Grazie ħafna lilkom. Żgur hemm ħafna żjed suġġetti li nistgħu nitkellmu. Taħna baħar illum. Ekku, jina ħallejtek tispjega waħdek ma tantx tħalt fuq hekk za fejn stajt. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna lilkom. U l-kumplament